L-Isptar Monte Carmeli żanżan żewġ swali ġodda tal-kura akuta għal madwar 46 pazjent. Waqt żjara fl-isptar, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Ian Borch għan l-iswali huma mfassla biex joffru ambjent modern, sigur u terapeutiku li jkompli jsaħħaħ il-kura fis-saħħa mentali. Id-Deputat Prim Ministru tkellem mal-ħaddiema u l-pazjenti f'dan l-isptar u qal li l-pjani tal-Gvern se jkomplu jibnu fuq is-suċċessi ta' qabel. Għal li l-Gvern jibqa' konxju tal-isfidi li jatem u għal daqstant se jsir il-proġett fl-Isptar Mater Dei ta' żewġ swali oħra li jkunu jistgħu jieħdu ammont ta' xogħol mill-Isptar Monte Carmeli. Huwa tkellem mal-pazjenti u seta' jisma' minn għandhom l-esperjenzi pożittivi ta' matul il-ġurnata tal-kura li jieħdu u l-bidla li qed jaraw issa. Iċ-Chairman Kliniku tas-Servizzi tas-Saħħa Mentali, il-Professur Anton Grek, għal li swali l-ġodda saru b'titjib li qed jagħti kontribut għal kura tas-saħħa mentali, kura li mhijiex biss mediċina. Fejn jidħol Marta saħħa mentali, aħna bqajna mexjin il-qoddim mad-dinja moderna. Illum kien hekk ta' pjaċir kbir li rajna s-swali ġodda bil-pazjenti fihom u il-kunċett li l-ambjent jgħin għal kura rajnieh qed jiġi attwat. Ukoll nemmnu li l-kura tingħata fl-isptar għal żmien l-iqsar possibbli għal żmien meta dak li jkun sever. Però l-veru kura tingħata fil-komunità. Il-kap eżekuttiv tal-Isptar Monte Carmeli, Rosen Camilleri, qalet li hemm proġetti oħra ippjanati fosthom ir-reġenerazzjoni ta' swali li ġew vakati li l-fażi tal-ippjanar tagħhom tinsab fi stadju avvanzat fil-waqt li qed tkompli l-ħidma fuq inizjattivi li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti.